Il-komunità Tarxin-Iża għandha spazju isbaħ u aktar sigur fejn il-familji jistgħu qattaw il-ħin ta' kwalità flimkien. B'investiment ta' 190,000 euro minn fondi tal-Aġenzija Leza, mill-Fond tan-Norveġja u minn fondi tal-Kunsill Lokali ta' Ħal Tarxin, ħaddiema mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi wettqu xogħol ta' tisbieħ u manutenzjoni f'Jowen Gardens li huwa fost l-aktar ġonna popolari fil-lokalità ma' residenti. Is-Sindku ta' Ħal Tarxin, Joseph Abela Gallia, spjega li dan il-ġnien sarlu tibdil fis-sistema tad-dawl, issewwew il-gazebo tal-injam u ċnut, ġew installati diversi biġġiet ta' mara ta' barra u anki ngħatat attenzjoni lil pjanti u s-siġar li hemm fih. Ringrazzja minn qalbi il-ġiskemi li l-Kunsill kwalifika minnhom, l-iskema tal-Leza sebaħ il-komunità kif ukoll il-Norwegian Funds. Ringrazzja minn qalbi Public Works tax-xogħol jagħmlu mad-dawra tal-Ballabostri li dan huwa ġnien uniku mdawwar bil-Ballabostri, kif ukoll lill-Project Green ta' tħawil ta' siġar u fjuri li saru ġodda l-ġnien. Dan il-ġnien ġie inawgurat mill-Ministru għall-Internu Sigurtà Byron Camilleri u mill-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet. Il-Ministru Byron Camilleri jinnota kif fl-aħħar 3 snin ġew allokati aktar minn 3 miljun euro mill-Aġenzija Leza biex isiru proġetti fil-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex li minnhom tgawdi il-komunità. Permezz tal-Aġenzija Leza tħanna bi sħab mal-Kunsill Lokali ta' Ħal Tarxin fejn sar investiment propju f'dan il-ġnien li jissejjaħ Jowen Gardens ġewwa Ħal Tarxin, fejn sar refurbishment tiegħu, saru bandli ġodda sabiex tkun tista' kompli jintuża mill-komunità propju fil-qalba tal-lokalità ta' Ħal Tarxin. Il-Ministru Chris Bonnet inota b'sodisfazzjon kif ix-xogħlijiet li saru mill-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi huma xhieda tal-koordinazzjoni u l-għaqda li teżisti bejn diversi entitajiet. Daqshekk importanti u popolari mal-komunità ta' Tarxin-Iża reġenata l-ħajja bil-ħidma ta' ħafna xogħol illi sar propju mill-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Ħanibqa' għaddejjem dawn il-proġetti kull ġimgħa qegħdin taraw proġett ieħor wara l-ieħor flimkien mas-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia u qegħdin naraw illi nagħtu kwalità ta' ħajja aħjar billi nagħmlu iktar spazji miftuħa għall-komunitajiet tagħna.